Il-pulizija qed tinvestiga każ suspettat li huwa vandalu fejn 1.5 miljun naħla li kienu fi 28 kaxxa tan-naħal inqerdu fix-xewkija fil-jiem li għaddew. Il-pulizija kkonfermat ma' One News li qed tinvestiga dan il-każ u każ ieħor simili li seħħ 5 snin ilu. Il-kumpanija Melita Bees ta' imprenditur Taljan bagħtet filmati u ritratti tal-qerda li wassal għal danni fuq il-kumpanija u għall-ambjent. F'kummenti ma' dan l-istazzjoni s-sit ta' din il-kumpanija, sostna li dawn in-naħal kienu fuq il-post bil-permessi kollha meħtieġa. Sostna li dan l-attakk huwa ta' tħassib għal kulħadd hekk kif 80% ta' xejjex u l-frott li jkabbar il-bidwi jiddakkar min-naħal u għalhekk in-naħla hija mitqlu tad-deb. Huwa sostna li ċertu sidien tan-naħal mhumiex kuntenti bil-preżenza tan-naħal tiegħu minkejja li dawn mhumiex ta' riskju li jaffettwaw in-naħal lokali. Intant l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lil min irabbi n-naħal tkellmet ukoll ma' One News u kkundannat kull ħsara li ssir fuq in-naħal. Saħqet li n-naħal tal-għasel ma jienax naħla iżda bin-numri ta' kolonji u li fil-fema tagħha dettalji li nħarqu ħajjin 1.5 miljun naħla huma mmirati biex jiġbdu l-attenzjoni u xejn iżjed. Sostniet li minflok setanat li nħarqet kolonja naħal f'kull kaxxa. Intqal li membri tal-assoċjazzjoni ġieli wkoll sofrew minn attakki u preżentament hawn il fuq minn 4,000 kolonja naħal tal-għasel reġistrati u mrobbija minn naħħala. Bekk in-naħal tal-għasel f'Malta mhux qed jaffaċċja l-ebda periklu ta' estinzjoni u dan in-naħal jipproduċi għasel ta' kwalità f'pajjiżna. Min-naħa l-oħra, sottospeċi endemika tan-naħla Maltija tinsab medda anke minħabba taħlid ġenetiku ma' naħal mhux lokali. Qalet li meta jkun hemm ħruq huwa iżjed diffiċli sabiex wieħed iġib il-provi biex jifhem x'ġara u saħqet li huwa ta' dispjaċir li l-kumpanija titfadel ikraħ fuq in-naħħala lokali.